Fl-2024 it-taqsima għall-analiżi tal-informazzjoni finanzjarja l-FIU kellha 104 rapporti ta' persuni li kisru l-liġi meta xtraw bi flus kontanti oġġetti b'valur ta' 10,000 euro jew aktar. Dan joħroġ mir-rapport annwali tal-FIU fih irriżulta li kien hemm kważi 9 każi ta' din ix-xorta kull xahar. Malta bdiet liġi ftit ta' snin ilu fej tipprojbixxi l-użu tal-cash ta' 10,000 euro u l-fuq minn 10,000 euro fej jitlu ċertu prodotti bħal xiri tal-karozzi, ta' dajes, ta' antikitajiet, ta' ġewellerija. Dan huwa obbligu li kulħadd għandu jimxi miegħu, kull ċittadin, il-poplu Malti kollu Malti u Għawċi, u ovvjament huwa importanti li wieħed ikun jaf dwar din il-liġi. Id-direttur Alfred Zammit spjega li f'dan ir-rigward is-sena l-oħra kellu 42 rapport dwar xiri ta' vetturi, 24 dwar proprjetà u 15 rapport ieħor dwar xiri ta' dajes. Kważi 8 minn kull 10 rapporti tresqu mill-banek u l-kumplament saru b'mod anonimu. Kollox inħarġu 4 multi b'total ta' ftit aktar minn 9,000 euro. Każ spiċċa f'ħoġor il-pulizija spjega li din il-liġi ma toġ biss għax-xerrej. Jekk wieħed jixtri dajsa jew karozza pereżempju għal ammont li qabes l-10,000 euro cash, kemm min qed jixtri dil-karozza jew dajsa tikser il-liġi u anke min qed ibbiegħha tikser il-liġi. Ta' kull sena r-rapport jagħti rendikont tal-ħidma tal-FIU fosthom dwar il-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u l-finanzjar tat-terrorizmu. Tul is-sena imponejna numru ta' multi amministrattivi f'dan ir-rigward għalkemm wieħed għandu jgħid ukoll illi importanti li nirrikonoxxu illi l-awareness qed jiżdied. Kollox ġew interċettati 9,430 transazzjoni suspettuża, żieda ta' 3% mis-sena ta' qabel. Dan wassal biex kien hemm 187 intervent ta' supervizjoni mit-taqsima, kollox inħarġu aktar minn 500,000 euro f'multi. L-iktar ħaġa komuni li ġili ntajna magħha hija li jrid ikun hemm kontrolli aħjar fejn qed isir il-monitoraġġ ta' tranzazzjonijiet u attivitajiet li jkunu għaddejjin minn naħa tal-klijenti ma' l-entità u Malti li għandhom dawn l-obbligi aħna ngħidulhom subject persons. Tem li b'mod ġenerali r-rapportaġġ qiegħed jiżdied minħabba taħriġ u sosten li qed jingħata f'setturi varji.